Settembru huwa xahar iddedikat għal kanċer ta' tfal u l-adolescenti. F'konferenza raġġ ta' tama, mimlija rakkonti u esperjenzi ta' ispirazzjoni u kuraġġ, spikkaw dawk li meta kienu tfal għaddew mill-esperjenza tal-kanċer. Maria Catanzaro kienet mardet meta kellha 4 snin u tistqar li l-akbar sfida ma kienitx għaliha iżda l-ġenituri tagħha u għal-ħuha ta' 7 snin. Irrakkontat li l-ġenituri kellhom bidliet kbar f'ħajjithom u telgħu l-Ingilterra magħha l-kura filwaqt li huwa għex għal xhur sħaħ man-nanniet. Mhux għax man-nanniet ma trabbix sew, iżda l-esperjenza ġiet fuq u ħabta u sabta u xi ftit jew wisq ħallet impatt. Maria baqgħet tistudja fil-qasam tal-kura tas-saħħa soċjali u għamlet it-teżi tagħha fuq xi jħossu l-aħwa ta' pazjenti tfal morda bil-kanċer. Kienu jħossuhom minsijin mill-familjari tagħhom għax kemm il-relatives barra mill-ġenituri u mill-ġenituri tagħhom kienu jiffukaw ħafna fuq is-sick child li ovvjament jiġri hekk. Però importanti nippruvaw ma ninsewhomx il daw it-tfal għax sfortunatament jaf iwassal għal effetti negattivi fuqhom kemm psychologically u kif ukoll bħala bond mal-familja tagħhom. Martina Fenek kibret tgħix mal-kanċer. Meta kellha biss 3 snin omma nstabila kanċer. 3 snin wara li mietet omma, istess fl-età ta' 15-il sena instabila kanċer. Stqarret li kienet ilha tħoss is-sintomi u kulħadd kien qed jgħidilha li qed tiffisser riżultat ta' stress minħabba dak li għaddiet minnu omma. Appellat biex nagħtu każ aktar ta' min jilmenta minn xi ħaġa li jkun qed iħoss. Martina feġġilha kanċer qabel l-aktar sajf li kull student ikun qed jistenna wara li jagħmel l-eżamijiet tal-O level. Forsi jibda l-ewwel xogħol part-time tas-sajf u jibda jikseb xi ftit tal-indipendenza. Martina kellha tieqaf mill-iskola. Kienet se titlef il-ħbieb u kellha tħalli pajjiżha biex tingħata kura barra minn Malta. U għalhekk kellha appell ieħor x'tagħmel lill-awtoritajiet. Inkomplu insistu għall-online learning għal dawn il-pazjenti li għadhom żgħar biex ikomplu bl-edukazzjoni tagħhom, bl-istudji tagħhom, livell primarju, sekondarju kif ukoll universitarju biex ikomplu jħarsu lejn il-futur tagħhom. Ma nħallux il-marda tal-kanċer tiddefinixxi l-preżent tagħhom iżda fuq kollox il-futur tagħhom għaliex jekk wieħed jieqaf fis-settur mill-aspett akademiku tiegħu feta daqshekk tenera jien għaddejt minnha hija diffiċli biex terġa' tidħol lura. Żiedet li min jimrad bil-kanċer u jfiq ħafna drabi jkollu jibqa' jattendi għal xi appuntamenti għal tul ta' snin wara. U għalhekk appellat biex min ħaddem jagħti każ aktar tal-ħtiġijiet ta' dawn il-persuni.